Is-sindki taż-Żurri u l-Qrendi huma sodisfatti immens li sa fl-aħħar il-komunitajiet tagħhom se jieħdu xi ħaġa lura għas-sagrifiċċji li għamlu tul is-snin kawża tal-miżbla f'Witfulija. Wied li kif imħabbar nhar it-tnejn se jinbidel f'park mimli siġar biex jitgawda mill-familji. Rita Grima, is-sindku taż-Żurriq, taf sew xi jfisser Witfulija tul is-snin. Miju tampari u ftit iżgħar minni dejjem konna naraw duħan tiel minn kien jidħol iż-Żurriq dejjem duħan. U ħafna nies b'ħafna ażma u tfal. U meta smajna li ħajja jagħmlu dal-post u ħadna r-ruħ. L-istess jaħsibha David Schembri, sindku tal-Qrendi. Sa żmien ilu meta kien jintuża bħala landfill konna nħoss inxommu l-irjaħat tossiċi li kienu joħorġu minn hawn. Meta waqaf xorta bqajna nirċievu ammont kbir ta' trab li kien jgħid jiġi. Issa blajnuna ta' dan il-proġett tal-lanqas qegħdin naraw xi ħaġa pożittiva. Kemm dan miżbla, Witfulija laqa fih 2 miljun tunnella ta' skart. B'investiment ta' 4 miljun euro, din il-ġerħa ambjentali fuq medda ta' 95,000 metru kwadru se tinbidel fi proġett li se jkun fih madwar 45,000 siġra u arbuxelli biex il-post se jikkumplimenta l-ġmil naturali li hemm fil-madwar. Aħna bħala Qrendi magħrufin għall-ambjent u għall-patrimonju. Jiġifieri aħna ħankunu minn tal-ewwel li ħanniġu waħda u hekk dik nissigura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.